F'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Laqkom lura magħna, grazzi tal-li qegħdin nissegwu niskata wasal il-ħin biex nilqgħu l-aħħar mistieden fuq il-programm tagħna u fil-fatt għandna magħna lil Kane Side kif għadnielkom aktar kmieni bħalissa għaddejja kampanja għalkemm Kane huwa regolari magħna fil-programm niskata. Kane huwa il-manager għal komunikazzjoni fih dan il-Fondazzjoni Lob Responsabbli. U forsi xtaqt li peress li ma naraw daqsxejn il-Kane nagħmlu reżumé ta' dak li għax intom bdejtu b'kampanja qawwija ħafna Kane dan l-aħħar. Nsellem lek Angela u nsellem lit-tim kollu wara niskata. Iva, ilna għaddejjin għal perjodu ta' żmien fuq kampanja ta' għarfien viżavi servizzi ta' support li għana nipprovdu mhux biss lill-vvizzjat, Angela, jew il-vizzjata, imma anke lill-persuni tal-madwar. Fejn jiena dejjem nirrepeti li anke huma ikollhom bżonn is-support tagħhom. Barra minn hekk, Ġunju Lulju se nkunu qegħdin nibdew kampanja aktar intensa fejn se nkunu qegħdin noħorġu hemm barra fit-toroq tagħna, billboards, karozzi tal-linja, reklami, television u radio, fejn b'din il-kampanja se nkomplu insaħħu l-vuċi tal-fondazzjoni viżavi ir-responsabilta li wieħed għandu jatwa fl-attività tal-lob tal-azzard bl-Ingliż insejħula gambling u kif ukoll inkomplu insaħħu is-smigħ tagħna lejn il-karba soċjali li sfortunatament tipprovdi l-eċċessività fil-lob tal-azzard. Għaliex ħassejtu li għandkom toħorġu iżjed b'saħħitkom illa għaliex forsi l-lob tal-azzard żdied? X'qegħdin taraw il-fondazzjoni ma xiex qed tiltaqa'? Ridna insaħħu is-support tagħna, Angela, għaliex huwa dmir tas-soċjetà l-ewwel ħaġa li tipprovdi support lil min għandu bżonn. U bekk aħna inkomplu insaħħu l-għan tagħna li nkunu hemm għal min tant ikollu bżonn is-support. Barra minn hekk ħassejna l-bżonn ukoll li inkomplu nsaħħu l-għarfien fost it-tfal tagħna, fost iż-żgħażagħ tagħna, fost l-adulti u anke fost l-anzjani tagħna biex ngħidu isma' il-lob tal-azzard, kif dejjem nirrepeti, ma nistgħux nitfgħuh taħdel negattiv bħal kull attività oħra f'ħajjitna. Imma importanti li fl-istadju bikri, fl-istadju ta' rikreazzjoni, il-persuna jżomm kemm mal-kontroll ta' ħin u kemm mal-kontroll ta' flus. Meta ngħidu insaqsu mistoqsija. Imma kif jiena x'għandi nagħmel jekk qed inqatta' ammont kbir ta' ħin. Antiċipajtni għax kont se nistaqsik fuq il-lob tal-azzard. Li qed tirrealizza anki istess għax għall-ewwel forsi tibda biex teda. Jew issib opportunità il għaliex illum is-social media sfortunatament ukoll ma tantxtejn il għaliex ikun hemm it-tentazzjonijiet imma persuna li qed tirrealizza li qed qatta' ħafna ħin propju anki teda b'dan il-lob tal-azzard, x'għandha tagħmel? Ara, hawnhekk nidħol daqsxejn f'teknikalitajiet li mhux diffiċli biex wieħed jifhem. Meta persuna ikun qed jilgħab lob tal-azzard online, illum hawn diversi gambling websites, casino operated, għandek il-għażla tas-session timer. Session timer x'inhu li inti iddaħħal ħin u kif jiskadilek dak il-ħin inti ma tkunx tista' tilgħab aktar. Allura tajjeb li wieħed jikkonsidra li jekk qed jinduna li qed iqatta' ħafna aktar ħin milli qed jillimita lilu nnifsu, hemmhekk jagħmel session timer biex wara nofsija 3 kwarti jagħżelu hemmhekk ma jkunx jista' jilgħab aktar. Allura dik hija option li il-gambling websites jipprovdu li tajjeb li nagħmlu użu minnhom biex nikkontrollaw aktar l-aġir tagħna.
Barra mis-session timers nistgħu nżommu wkoll dak li bl-Ingliż ngħidulu gambling diary. Diarju. Ġifieri hawnhekk qed ngħidu li dak li jkun iżomm anki jew jirregola l-ammont ta' flus li jkun qed jonfoq. Ekku, aħna hawnhekk qed nitkellmu session timers, gambling diary fuq l-ammont ta' ħin. Jiġifieri fuq id-diarju tiegħi jiena ħa nikteb kemm ħin qed inqatta' fl-attività, kemm ħin li suppost qattajt u hemmhekk nibda nirregola lili nnifsi. Jiġifieri tajjeb li nżommu rendi kont tagħna nfusna fl-attivitajiet li jtuna delizzju. Għax fortunatament anki meta tkun qed tilab taljena tkompli tilab għax minna li kinti dejjem se terbaħ u ma żommx anki ammont ta' flus, budget ta' kemm tkun qed tonfoq. Semmejt inti, Angela, l-budget importanti. Aħna tkellimna fuq x'nista' nagħmel jekk qed inqatta' aktar ħin, imma x'nista' nagħmel jekk qed noħroġ aktar flus minn buti. Illum il-ġurnata jeżistu wkoll jekk tfittxu online budget calculators. Jiġifieri inti tara l-paga tiegħek kemm hi fl-aħħar tax-xahar u f'din il-budget calculator iddaħħal skont il-paga tiegħek kemm tista' tonfoq, tikkalkula ħielek kemm tista' tonfoq fid-delizzju tiegħek. Kif tara li inti qed taqbeż l-ammont, irrid ngħid daqshekk, inqum minn fuq il-mejda tal-logħob u nżomm kontroll tiegħi nnifsi. Barra mill-budget calculator, teknikalità żgħira oħra hija li jipprovdu gambling websites hija s-session limit, is-session timers, il-budget limits li jipprovdu wkoll il-websites u l-loss limits. Kif inti il-gambling website kif tara li inti għamilt limit ta' €50, let's say, eżempju, u qbistu ma tħallikx tilab aktar, ġifieri mhux session timer biss, imma għandek loss limit ukoll. Tirregolak. Ġifieri il-gaming websites qegħdin hemm biex tilab u tieħu pjaċir. Imma nużaw ċertu options li huma stess jagħtuna biex aħna nikkontrollaw lilna nfusna u ma naqgħux dejjem ngħid f'sara. U hawnhekk nixtieq nifoka ftit anki fuq il-membri tal-familja illa għaliex meta persuni u aħna nafu sfortunatament illi għandna persuni illi il-lob jieħdulhom over ħajjithom. Għandek il-membri tal-familja illi huma wkoll jispiċċaw vittmi ta' dan il-lob. Ekku, il-karba tal-membru tal-familja trid titqies serja daqs il-karba tal-ivvizzjat. Meta persuna, eżempju, il-maħbub tiegħek tinduna jew jiġi jgħidlek hu li għandu l-vizzju tal-lob tal-azzard, l-ewwel ħaġa li jrid ikun hemm komunikazzjoni miftuħa. Jiġifieri titpoġġu fuq il-mejda u tikkomunikaw l-affarijiet kif huma. Speċjalment fejn jitlu finanzi, Angela. Trid tara l-persuna li jkun qed jitniggez bil-lob tiegħu irrid jiċċekkja il-kont bankarju. Kemm qed jonfoq? Il-kont bankarju jipprovdilek transactions illum il-ġurnata, jtik fid-dettall fejn qed tonfoq flusek, Però eċċetera. sfortunatament il-membri tal-familja ma jkollhomx. Eżatt. Ma jistgħux jirregolaw. Eżatt, jiena qed ngħid għall-persuna li qed nigżu jew qed niggiża l-attività tal-lob. Però kultant il-persuna li tkun qed nigżu jew tniggiża l-attività tal-lob ikun l-aħħar wieħed li jirrealizza li għandu problema. Aktar iva milli le, u mhux fil-vizzju tal-lob tal-azzard biss, imma f'kwalunkwe tista' tgħid vizzju, issa jekk hux tipjib, alkohol, droga sfortunatament, l-ivvizzjat l-aħħar wieħed kif qed tgħid inti li jinduna allura jiena dejjem ħares hemm barra u lill-ivvizzjat ngħidlu għall-ġid tiegħek u għall-ġid ta' madwarek irrealizza li għandek problema u realizza li għandek bżonn is-support. Ikkomunika mal-membri tal-madwar, għamel gazz miegħek innifsek u mur fittex is-support. U s-support qiegħed hemm. Però min huma l-aktar persuni li javviċinaw anki l-aġenzija?
l-vizzjat jew il-membri tal-familja biex jitolbu l-għajnuna? Ara, skont l-aħħar statistika li għandna l-vizzjat qiegħed jagħmel aktar kuraġġ. Ġifieri, tinsibu persuni li huma konxi li għandhom problema. Ekku. Persuna ssir konxja li għandha problema u iva qed tagħmel il-passi neċessarji. Barra minn hekk tajjeb li isma' l-vizzjat jirrealizza li il-passi neċessarji huma għal ġid tiegħu innifsu imma għal ġid tal-persuni tal-madwar u speċjalment meta jkun hemm l-ulied fin-nofs. U jiena dejjem nirrepetiha fuq kull programm li mmur ma jfissirx li għandna nistħu għax missieri għandu vizzju u qed ifittex l-għajnuna u għandna nikkomunikaw ma' tfal b'mod apertu b'mod ta' edukazzjoni u b'mod informattiv, skont l-etajiet ovvjament, għandna nikkomunikaw a mano libera kif jgħidlu t-Taljani ma' tfal tagħna. Jiġifieri, isma' jiena nerġa' ngħid, ommi għandha l-vizzju, imma qed tfittex l-għajnuna. Wara kollox, aħna kulħadd taħt l-istess saqaf, kulħadd umani. Mhux faċli laqgħa xejn. U l-perkors ta' rkupru normalment jaqta' qalb il-persuna wkoll. U hawnhekk qegħdin kejn qed jgħaddilna messaġġ kemm importanti s-sapport allura tal-membri tal-familja lejn din il-persuna. Ekku, is-sapport jgħin u mhux ftit, Anġela. Mhux fejn jidħol vizzju biss kulħadd jaf, imma anke fejn tidħol ir-rutina tal-ħajja. Hawnhekk jekk tippermetti li qed jidher il-helpline 1777. Jiġifieri, jew xi ħadd mill-membri tal-familja li jafu li persuna mill-maħbubin tagħhom waqa' f'dan il-vizzju, jew inkella anki xi ħadd li jaf persuna li bħalissa għaddej minn dawn il-problemi importanti li javviċina anki lill-fondazzjoni. Il-fondazzjoni qegħdem id-data protection niggarantulhom li telespettaturi tagħna li hija xi ħaġa li jieħdu ħsieba ħafna anki l-fondazzjoni, però jekk taħsbu li hemm xi persuna li verament għandha bżonn, importanti li tfittxu din l-għajnuna. Hemm nies professjonisti anki fih dan il-fondazzjoni l-op responsabbli biex finalment ikun jistgħu jiggwidawkom għax intom ir-rwol anki tal-fondazzjoni tiggwidaw anki lil dawn il-persuni. Ekku, aħna fil-lokalment maħniex waħedna. Intom għandkom taħdmu ma' ħafna stakeholders nassumu wkoll. Yes, hemm entitajiet varji fosthom Setqa, Caritas, etc. li aħna gburin li nimxu pass ma' dawn l-entitajiet u naħdmu id-fit ma' dawn l-entitajiet. U Alla ħares mhux hekk, Anġela. Ekku. L-għajnuna qiegħda hemmhekk, is-sapporti qed hemm. Kull persuna li jħoss li l-attività tal-lob tal-azzard qed toħloqlu xkiel problematiċi, riperkussjonijiet familjali, soċjali, mentali, fiżiċi. Iċempel fuq il-support line tagħna 1777 saħansitra jekk persuna tiddejjaq, dejjem nirrepeti wkoll tidħol fuq il-website tagħna www.rgf.org.mt u tuża s-servizz taċ-chatline tagħna. B'xi mod jew ieħor il-karba tagħkom se tinstema'. Kejn, grazzi ħafna anke tal-informazzjoni li tgħaddilna waqt il-programm tagħna Niskata nawguralkom u jekk taħseb illi aħna nistgħu nkunu b'mod ieħor ta' għajnuna biex inkunu nistgħu nilħqu lil dawn il-persuni għaliex sfortunatament aħna tant nisimgħu bistejjer anke ta' rovina sfortunatament aħna nixtiequ nsalvaw lil dawn il-persuni, allura qegħdin hemmhekk anki biex ngħinu lil dawn it-telespettaturi tagħna tistgħu anki tagħmlu kuntatt magħna jekk tridu u ngħaddu il-messaġġi tagħkom lil Kejn. Grazzi nawguralek il-kumplament tal-ġimgħa tajba. Wasalna biex nikkonkludu il-programm il-ħin itiru waqt il-programm tagħna Niskata u